L-età tal-konsum tax-xorb mhix ippjanata li tinbidel. Stqar dan ma' TVM News il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u xejjen kummenti li saru fil-medja dan l-aħħar u li proponew li x-xorb bil-liġi jiġi konsmat minn 21 sena l fuq. Il-Ministru Falzon qal li dan ma jissemma mkien fil-politika nazzjonali tal-alkoħol li tinsab għal konsultazzjoni pubblika. ċertu kummenti fejn forsi qed ngħidu li mmorru lejn l-estrem. Naħseb li mhux dak huwa l-każ. Ma nixtieq nagħmel enfasi li anke f'dan l-istadju ta' konsultazzjoni pubblika imkien maħna qed ngħidu li ħanollu l-età. Irridu nisimgħu u mbagħad naraw. Il-Ministru Falzon qal li bħala soċjetà minn naħa l-oħra dejjem irridu naraw kif innaqsu l-impatt tal-użu tal-alkoħol b'diversi modi. L-antana jibqa' kif kien dejjem, jiġifieri naraw li naqsu dak li hija ħsara li jikkawża l-alkoħol, idealment innaqsu anke l-konsum. Tawwek qed naraw it-tieni politika nazzjonali qiegħda fi stadju ta' konsultazzjoni pubblika, naraw dak li jgħid il-pubbliku u mbagħad nimxu biex nilleġislaw fejn ikun hemm bżonn. Id-dokument jipproponi diversi miżuri fosthom dwar kif jiġi reklamat ix-xorb u jsemmi interventi ġodda biex tonqos il-vjolenza domestika kawża tal-alkoħol. Il-politika nazzjonali timbotta wkoll il-kunċett tas-sewwieq magħżul, jiġifieri li fi grupp ta' ħbieb persuna ma tixrobx biex tkun tista' ssuq. Il-konsultazzjoni miftuħa sal-aħħar ta' Lulju.